Fis-sqarrija l-Grupp Universitarji Awċin qalu li Transport Malta u l-Arriva injoraw il-proposta tagħhom biex ikun hemm rotta diretta miċ-Ċirkewa għall-Università. Ir-rotta kienet waħda fissa bin-numru 450 qabel ma daħlu l-Arriva, iżda issa din ir-rotta twaqfet. One News tkellem mara jimmerċieqa mill-Grupp Universitarji Awċin. Aħna għamilna studju speċifiku fuq dik ir-rotta u anke survey fejn reġa' d-djer biċċa li hemm bidla u terġa' tidħol kif kienet is-sistema qabel ma bdiet opera l-Arriva. Notajna wkoll li dan mhux qed joqgħod biss l-istudenti imma anke Awċin li ikollhom il-bżonn tagħhom li jmorru Mater Dei. Mis-servej li għamlet laqda ħareġ li 77% tal-istudenti Awċin jużaw it-trasport pubbliku. 72% tal-istudenti jaħsbu li dħul tal-Arriva ma tejjibx din ir-rotta. Huma kritikaw ukoll il-fatt li l-istudenti Awċin qed ikollhom jixtru żewġ day tickets separati għall-istess ġurnata, wieħed biex jintuża f'Malta u l-ieħor biex jintuża f'Għawdex. Qed ifisser kost doppju il għaliex student qed jixtri ticket minn Għawdex imbagħad xi jmur Malta ma jistax juża l-istess ticket. Il-Grupp Universitarji Awċin qalu wkoll li l-awtoritajiet għadhom qed jinjoraw ukoll it-talbiet tal-għaqda biex tiġi indirizzata s-sitwazzjoni fil-bypass ta' Birkirkara fejn ta' kuljum mijiet ta' studenti jaqsmu din it-triq biex ikollhom aċċess għal tal-linja fejn iżda m'hemmx zebra crossing jew metodu sikur sabiex wieħed jaqsam.